Mistoqsija oħra, tajba fil tiegħi, f'każ ta' barranin, barranin daw, kif ħajkunu trejst jekk m'għandhomx indirizz fiss għaw Malta? Għax huma meta ġew imlew formola apposta fejn ħajkunu residenti. All right. Jiġifieri tafu bihom. Daw saru qabel niżlu minn fuq l-ajruplan, kollha mlew il-formola. Mistoqsija wkoll li qed nara spiss bħalissa fuq l-immigranti iddaw jgħixu f'post ristrett. Intu meta għamlu spezzjonijiet hemmhekk għamiltu x'inhu ma' prekawzjoni li qed tiġi. Ħanniċċaraw di tal-immigranti. Għax ħafna misconceptions ukoll hemm. Ħanniċċaraw di tal-immigranti. Dawn l-immigranti li hemm ħalfar u l-Marsa, dawn huma fl-istess sitwazzjoni ta' kif qiegħed il-Malti. Tgħidli x'jiġifieri, għandek x'jiġifieri. Daw ġew minn barra qabel bdiet l-epidemija. Jiġifieri daw jekk se jkunu kontrakted, se jiġu joħduha minn hawn Malta stess, mhux għal ġabuha magħhom, illa li ġdaw meta ġew magħhom, ma kienx mhux l-epidemija, kien il-Malta kien qiegħda ma daħlitx Malta. Il-ħess li jaw fuqhom panika għal xejn. Le, nista' nserraħ ras in-nies li dawk il-110 jidilli 110 li ġew jiġu dawk ġew kollha ivvetjati, kollha swoppjati u tpoġġew taħt kwarantina. Jiġifieri dawk mhux qegħdin barra, ma tħaltux mal-oħrajn, però dawk li hemm mill-Marsa u dawk li hemm ħalfar, da ma sifrux. Kukku sifru, ħajmlew il-formula bħal kull barran ieħor.